Il-mulej jagħtikom islim, ħbib tiegħi. Immaġinaw jiġi xi ħadd u jistaqsik jaqgħu ġara xi ħaġa u intom tajdulu għalfejn qiegħed tistaqsi. U jgħidilkom għax kont tittokka hawnhekk ir-Rabat. U il-ħwienet kollha magħluqin, ir-restoranti magħluqin ukoll, is-supermarkets trid tagħmel il-kju u trid iżżomm distanza ta' ġiex metri, is-spiżeriji wkoll. Imbagħad biex taqgħod lajt ċitazzjoni għax kont ma' tlieta oħra, ma nistax nifhem x'ġara. U intom idduru fuq u tajdulu jaqgħu inti minn wara l-muntanji. Inti bis-serjetà qed tgħid. Mela ma tafx ġara. Inti qiegħed f'dinja jew le. U jgħidilkom mela x'ġara. U toqgħodu tfehmuh bil-paċenzja kollha x'ġara u x'ma ġarax minħabba l-coronavirus. L-istess ħaġa ġara fi żmien id-dixxipli ta' Emmaus, il-Vanġelu li sejrin nisimgħu dan il-ħadd. Propju d-dixxipli ta' Emmaus kienu niżlin minn Ġerusalem għal Emmaus ir-raħal tagħhom u kienu qegħdin jitkellmu dwar x'ġara u x'ma ġarax fuq Ġesu. U f'daqqa il-ħin der Ġesu ma huma marfuħx. U dan Ġesu frisk għallhom x'intom titħattu bejnietkom. U dawk hekk b'ċertu dieqa f'qalbhom għalulu inti bis-serjetà. Inti biss il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġara f'dan iż-żmien. U Ġesu ħamilha tariblaħ u qalilhom mela x'ġara u għad bil-paċenzja kollha jismagħhom għax induna li kellhom xeba dwejja fuqhom. Sintendi huma kellhom ħafna pjanijiet, ħafna ħolm fuq dak li kellu jkun Ġesu, li kellu kienu qed jaħsbu għall-inqas li kellu jirbaħ lir-Rumani jeħlishom il-ħakma tagħhom. U min jaf billi huma kienu tal-qrib, min jaf x'kien jagħmilhom Ġesu, kien jagħmilhom jinnaf ministri, kien jagħmilhom segretarji, min jaf x'kariga kien itihom. U allura kellhom il-ħolm tagħhom kollha il-baħar. U Ġesu bil-mod beda ifehmhom. Ħbib tiegħi, din il-ħaġa ma ġratx biss lid-dixxipli ta' Emmaus, imma din il-ħaġa ġrat lilna wkoll. Min jaf kemm kellna ħolm qabel ma ġie din l-imxija tal-coronavirus. Min jaf kemm kellna skemi, programmi, proġetti jinnaf ta' safar, proġetti finanzjarji, min jaf x'kenna f'moħħna u f'daqqa il-ħin spiċċa kollox mar il-baħar. U allura ġejna imtaqlin bħad-dixxipli ta' Emmaus. Imma il-mulej Ġesu kif għamel mad-dixxipli hekk qed jagħmel magħna. U lid-dixxipli qalilhom kemm intom boloħ u tqal biex tifhmu dak kollu li kellu jseħħ. Ma kellux il-Messija ibati u mbagħad jidħol fil-glorja tiegħu u Ġesu qatt ifehmhom ftit biċċa l-Iskrittura minn Mosè sakemm wasal il-Messija. U propju Ġesu qiegħed hawn qed ifehmna li kellu jiġri dan biex jiena u intom nifhmu il-vokazzjoni tagħna u nifhmu ħaġa importanti li Ġesu qatt ma jinżel mid-dajsa tagħna u anke fil-maltemp, anzi xi kultant Alla jippermetti l-maltemp, jippermetti għax il-ħażin Alla ma jridu qatt imma jippermetti ħalli iġibna lejh, ħalli nindunaw li mingħajru maħna xejn. Ġesu stess għalinna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Allura l-istedina li għamilna hemm bżonn li aħna nilqgħuha ejjew għandi intom li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jiena nserraħkom u min mhux imtaqqal f'dan iż-żmien, ħbib tiegħi. U allura Ġesu qed ifehmna, qed jurina li aħna għandna nersqu lejh bil-fiduċja. Din hija l-fidi tagħna, ħbib tiegħi. Il-fidi tagħna hija l-għarfien li Ġesu mhux se jinżel qatt mid-dajsa tagħna u anki jekk xi drabi ikun rieqed. Imma qatt ma jinżel mid-dajsa tagħna. Tafu meta jinżel? Meta aħna intuħ daqqa ta' żieq u nkeċċuh lem. Meta nkeċċuh il-barra meta ngħidu ma rridux. Meta aħna Ġesu ma jidħolx fil-proġetti tagħna, allura tant jirrispettana li jitlaq. U propju dan iż-żmien huwa dan iż-żmien fejn jiena u intom nirriflettu ħafna, nitolbu ferm aktar, niltaqgħu mal-kelma ta' Alla.
forsi nixxenqu wkoll, nixxenqu għal dik it-qarbina, għal dik il-qrara bis-sens, mhux biex titqarben ta' kull nar taħat, imma biex tagħmel U-turn fil-ħajja tiegħek. Propju dan huwa li għamlu d-disċipli, għamlu U-turn kif għarfuh fil-qsim tal-ħobs, x'għamlu? Ma qalux li issa il-lejl, li issa dalam qabdu dak il-ħin stess u marru jiġru Ġerusalem. Immaġinaw bil-lejl minn Emmaus għal Ġerusalem. Ma beżaw xejn għax qalbhom kienet tant mimlija, tant imbaqqa għal Ġesu. U ma stess qalu ma kienx qalbna mħeġġa meta kien qiegħed ikellimna u jispjegalna l-Iskrittura. Dak li għamel il-mulej tagħna Ġesu, iġenninna l-mulej Ġesu, mhux li kien niġġennu għal-kelma talla, mhux li kien nixxenqu għal-kelma talla, xwara kollox l-għajnuna tagħna tiġi minant il-mulej. U allura kif jgħid San Pawl meta qallu magħna xejn ma jista' jkun kontra tagħna, l-ebda virus laħwa, għax il-virus veru hija xi ħaġa li tiġi minn hawn ġew u dak huwa id-dnub laħwa, id-dnub għax il-coronavirus jiġi minn barra għal ġewwa, imma dnub joħroġ minn qalb ħażina. Għalhekk nixtieq nawguralkom minn qalbi, ħbib tiegħi, ħalli nerħu ir-riedni f'idej Alla, nerħu l-istering f'idejh, għax huwa żgur mhux se jħabbatna mal-ħajt. Imma minkejja li aħna ngħaddu minn toroq xi kultant li jkunu diffiċli, imma l-mulej Ġesu iwassalna għall-glorja tal-ġenna. Tislijiet mill-konventana tal-Kabuċċini ta' Rabat Għawdex, bib tiegħi. Paċi u ġid. Saħħet.